Propju ġimgħa wara li eluf ta' familji u negozji madwar Malta u Għawdex sfaw mill-quta mill-qtuħ estensiv tad-dawl, il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli minflok elenkaġġ wassal għal qtuħ tal-provvista tal-enerġija għażlet li tkompli titkellem dwar il-ħidma tal-Ena Malta. Meta l-Prim Ministru stess iddikjara li din il-ħidma skontu għaddejja bil-mod ħafna. Waqt laqa mal-imsieħba soċjali fih dan l-MCESD bit-tema insaħħu id-dialogu soċjali f'pajjiżna, Mirjam Dalli qalet li din id-diskussjoni kellha tiffoka fuq l-isfidi li nibtu mill-qtuħ tad-dawl li laqat lil numru ta' residenti u negozji f'pajjiżna. Skont Mirjam Dalli, il-Gvern qed iwettaq investiment b'saħħtu ħafna fis-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku fil-waqt li sostniet li matul l-2025 l-investiment kien 4 darbiet akbar minn dak li sar fis-snin preċedenti. Meta fir-realtà in-nies xorta spiċċaw ġimgħa sħiħa bla dawl. Il-Ministru min-naħa tagħha baqgħet twaħħal fit-temperaturi għoljin u tkabbir tal-pajjiż, mudell ekonomiku li wassal l-overpopulation li qed nesperjenzaw illum. Net News staqsal il-Ministru Mirjam Dalli dwar id-dikjarazzjoni li għamel Robert Abela meta qal lill-ħaddiema tal-Ena Malta biex iħaffu. Iżda Dalli ma weġbitx u minflok tkellmet dwar il-proġetti tal-Gvern. Robert Abela qal li l-Ena Malta biex iħaffu. Inti taqbel ma din id-dikjarazzjoni kienu għaddejjin bil-mod? Illum tkellimt ma l-imsieħba soċjali u hemm marfin ukoll mill-imsieħba soċjali dwar l-investiment li għamlet l-Ena Malta u dwar mhux hekk qed insaqsik. Inti taqbel mad-dikjarazzjoni iva jew le kellhom bżonn naħaffu? Tkellimt mal-imsieħba soċjali dwar l-investiment li qed tagħmel l-Ena Malta. Mistoqsija wkoll jekk inqatalix id-dawl, il-Ministru sostniet li ma tgħix f'bozza. Telaqlek id-dawl il-ġimgħa l-oħra Ministru. Dak huwa xogħol li jsir mill-ħaddiema tal-Ena Malta. Telaqlek id-dawl. Jekk qegħdin nitkellmu dwar il-voltaġġ xogħli, tkellimna dwar kif l-investiment kważi 7 darbiet iktar. Hemm xi raġuni għalfejn fil-PA ma ddiskutejtux ir-rapport tal-awditur brabta ma' din il-kriżi li laqtet pajjiż. Dak huwa xogħol li sar ukoll mill-ħaddiema tal-Ena Malta. Telaqlek id-dawl Ministru. M'għandix f'bozza ta' jiena ċittadina bħal kulħadd. L-inkwitt tiegħi anke jekk ikun hemm persuna waħda li ikollu noqqas ta' elettriku, jiena u tim kollu tal-Ena Malta u l-ħidma tagħna dejjem kienet iddirezzjonata b'dak il-mod u ser tibqa' tkun Ma nkwetatekx din il-kriżi nazzjonali li laqtet pajjiż sħiħ. Qedlek hekk jiena. Intant tkellimna wkoll mal-President tal-Kamra tal-Kummerċ William Spiteri Bailey dwar l-effett li ħalla l-qtuħ tad-dawl fuq l-ekonomija ta' pajjiżna. Rridu nagħmlu pjan holistiku fejn kulħadd jaħdem flimkien biex ovvjament inwasslu l-pajjiż għal dak li għandu bżonn għall-futur, mhux għallum biss. Ġifieri iva jkollna enerġija għallum, imma jkollna enerġija wkoll għall-futur għax ma nistax ikollna industriji ġodda u niċeġ ġodda li ħajkollhom bżonn mill-AI, eċetera, ħajkollhom bżonn iżjed enerġija u ma kunux ippreparati mill-Kamra tal-Kummerċ li ma kunux ippreparati għal dak li jista' jiġi importanti li naraw b'mod holistiku u li kulħadd id-dipartimenti kollha, il-Ministeri kollha jaħdmu flimkien għax affarijiet tinqala triq jridu jqalgħu. Ġifieri jrid ikun hemm koordinazzjoni sħiħ u ċarezza fejn il-poplu jkun infurmat eżattament xejn jiġi x'mhux qed jiġi x'inhu l-pjan. Bil-President taċ-Chamber jgħidilna li hemm bżonn ta' pjan ċar u holistiku biex kulħadd ikun infurmat b'dak kollu li jkun għaddej fil-pajjiż. Interessanti l-fatt li Robert Abela ma kienx preżenti għal din il-laqgħa tal-MCESD.